Hello tfal, jiena Miss Claire fil-imkien ma' Bobo se nkunu qegħdin nispjegawlkom attività oħra. Għal din l-attività se jkollna bżonn timer, jiena ħanuża dan it-timer mimli bir-ramel, dan kif id-dawru jibda niżel ir-ramel, u mbagħad meta jintela kollu ikun spiċċa l-ħin, jekk m'għandkomx bħal dan tkunu tistgħu tużaw il-mobile, iżommu l-ħin bil-mobile. U se nuża flashcards. Jiena ħanuża kliem bi 3 itri, intom tistgħu tiktbu kliem ta' diversi itri mhux bil-fors bi 3. Tajjeb. Din il-logħba ħnilagħba ma' l-ħabib tiegħi Bobo Lors, ħanżomlu l-ħin u ħanara kemm ħajkun kapaċi jaqranna kliem sakemm jgħaddi l-ħin. Bobo, lest biex tilab il-logħba miegħi? Iva! Tajjeb, ħafna, mela, x'int tkun lest Bobo għajdli ħalli nibda nżomlok il-ħin. Tinsiex Bobo, importanti li taħseb qabel ma taqra l-kliem. Alright, ħalli ma nqogħdux inġibuhom ħżina. X'int għajdli? Lest! La. Mela, ibda Bobo. Nar, suf, ħin, rix, bot, kok, tir. Bobo, irġa' ċekkja ftit. Mhux tir, għandna fin-nofs. Dan. Proset, Bobo, naħseb mor tajjeb ħafna. Ħanoqdu daqsxejn kemm għandna tajbin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kelmiet tajba, proset, Bobo, tajjeb ħafna. Ninċabċoblek waħda xi tajt, Bravo ħafna, proset, Bobo. Mela din kienet l-attività li kellna għalikom illum. Din tkunu tistgħu tilagħbuha diversi drabi u iktar ma tilagħbuha iktar ħassiru tajbin fiha iktar tibdew taġlu. Tajjeb ħafna, għallum se nefu hawnhekk niltaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna, jiena Miss Claire Zappardi fl-imkien ma' Bobo, inselmulkom.